L-avukat li qed jassisti tnejn mill-persuni suspettati bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia oġġezzjona għan-narrattiva li ntużat mill-prosekuzzjoni waqt ix-xhieda tat-tliet akkużati. Dan kif l-erba' filgħodu komplit il-kompilazzjoni tal-aħwada Giorgio u Vince Muscat akkużati b'dan l-assassinju. L-avukat aċċenna għal ċerti espressjonijiet użati mill-Avukat Ġenerali meta saret id-deskrizzjoni ta' ċirkustanzi fl-assassinju tal-ġurnalista. Fix-xhieda ntqal li kien hemm diversi affarijiet li ntqalu u li drammatizzaw l-avvenimenti kif saru. L-avukat William Kuxkiri qal li sakemm il-persuna ma kienx preżenti fuq is-sit fil-ħin tal-isplużjoni, wieħed ma jistax jgħid li l-isplużjoni redet iż-żona tal-bidnija. Saħaq ukoll li ċerti kummenti kienu biss immaġinazzjoni fertili. B'referenza għad-dgħajsa tal-akkużat bħala cabin cruiser ingħatat l-impressjoni tal-lussu. L-avukat sostna li dawn l-espressjonijiet kollha fl-akkużi qed jaħdmu għad-detriment tal-akkużati. Fir-rigward tal-uffiċjali tal-Pulizija barranin mill-FBI, il-Europol u l-Istitut Forensiku Olandiż li kienu xedu fil-proċeduri ta' qtil, l-avukat Kuxkiri saħaq li dawn ma qalux biss il-fatti imma kienu marru oltre. Għal din ir-raġuni l-avukat qed jitlob li s-siltiet kollha tat-testimonjanzi fejn esperti barranin kienu esprimew l-opinjoni tagħhom jitneħħew mir-records tal-każ. Ir-records tal-kompilazzjoni tal-provi kontra George u Alfred De Giorgio u Vincent Muscat kienu dbatu lura lill-qorti tal-maġistrati biex ikunu jistgħu jinstemaw provi ġodda. Fil-fatt Melvin Tow ma kienx qed quddiem il-maġistrat Claire Stafford Zammit qabel ir-records kienu għal darb'oħra mibgħuta lura lill-qorti kriminali ippreseduta minn Edwina Grima. Id-deputat Avukat Ġenerali Philip Gallia Farrugia der fisem il-prosekuzzjoni, filwaqt l-avukat Jason Zoppardi der fisem il-familja tal-vittma. L-avukat Mark Sant assista lil Vincent Muscat bħala avukat tal-għajnuna legali.